Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Inwettqu flimkien il-Ministeru għat-Turiżmu ħabbar li f'April li ġej ser jerġa' jsir il-Festival Internazzjonali tal-Logħob tan-Nar. Bejn 22 u 30 ta' April li ġej se ssir 22 edizzjoni tal-Malta International Fireworks Festival f'diversi postijiet madwar il-pajjiż. Se ssir ukoll 18 l-edizzjoni tal-International Fireworks Symposium. L-ispettakli pirotekniċi se jkunu jistgħu jitgawdew minn Għawdex, mill-Melieħa, minn Naxxar, minn San Pawl il-Baħar, minn Manuel Island u mill-Port il-Kbir. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li f'dan l-avveniment kbir se jieħdu sehem ma' 700 parteċipant u 100 esebitur. Il-Ministru fakkar li l-Logħob tan-Nar huwa parti mill-identità Maltija u għalhekk għandna nożżuh. Huwa sostna li l-Festival tal-Logħob tan-Nar ma jsirx biss għat-turisti imma wkoll biex igawduh il-familji Maltin u Għawċin. Se qegħdin nagħtu iċ-ċans lid-dilettanti tan-nar lokali illi jesebixxu il-professjoni tagħhom fejn jidħol il-logħob tan-nar kemm tal-art u anke dak tal-ajru f'kompetizzjoni u anke f'esibizzjonijiet. Sa dan it-tant il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tat-Turiżmu Gavin Gulija innota li l-Festival tal-Logħob tan-Nar sar parti integrali mill-kalendarju ta' attivitajiet li jiġu organizzati f'pajjiżna matul is-sena. Huwa qal li din hija opportunità unika lil dawk li għadmu n-nar biex jesebixxu l-prodott Malti. Gavin Gulija ringrazzja lil dawk kollha li se jkunu qed jagħtu sehemu mal-festival u anki għas-simpożju. Matul dan is-simpożjum se jkun hemm l-opportunità għal parteċipanti Maltin u barranin kif ukoll dilettanti illi jiddiskutu temi li għandhom x'jaqsmu mas-sigurtà, mas-safety, kif ukoll max-xjenza, mat-teknoloġija ġdida tal-fireworks, u allura ħajkun perjodu sabiħ ħafna